spettatori għawek tibda u koll dik li il seba laqa ta' l-istagġun għawek kampjonati organizzati mill Molta Racing Club ġewa il-kumpless sportiv tal-Molta Equidrom edin naraw din il-laqa siri il-lum il-tnejn ta' ta' frar fejn għanna il-bidu ta' din il-laqa ki kienet pjanata għal dak li kien il-ħat E, il-bira propju il-25 ta' frar, pero għawek għanna propju din il-laqa il-ġit pos-posta u għallura il-bidu ta' xa serjina issa bil tġrija fuq distanza tamil, ta' mila għal tal ta' l-klassi bronz fej bin numru 1 insibu l-Diodo 3 ta' professor Erba Kesh de Boregar, 5 biznis Duburg Burg bin numru 6 ta' Emis Soro, 7 Ernst de Zangl, 8 Mimi Lane bin numru 10 Quick Spin, 10 Kalinde Majka, 11 Global Rebel, 11 Kamin. S-sur, għawek bidu uffiċali t-ġrija jgħatara il-bidu tajjeb għal-dak li professor ma l tal li jibda l-għu għu għu baz li jemur l-ewel wara, ma naħata barra tibda pressjoni għamek me mil wara l Cash debbo regar dan segwit minnaħati min għaw minn Dudo Kain ta' Paul li wara rambat l-propju għamek Global Rebel għal Charles Camilleri l-ewel zima l-istaw najdu minn dawk li għet jibdew mittini fil-lira meta fuq u d jinfetaħ dan l-attak ta' mil fuq professor, professor jir jirrezisti għal wek għal attak ta' mil f'din il-fazi tal-tiġrija biex bekk ikunu li jibqa fuq u ddimek kif għatitella l dawn l-axar 900 mit-metru ta' din il-tiġrija u Jason vassallo li zom il-vantax minn Marco Debono mi minn lejnd kompli segwi fil-pocket ta' waraħ biex un naraw emmek l-dak li huwa e propju emissoro fit tilet pozizjoni kħax Boregar u djudo kan jibqaw l eqreb wara dawn ta' u sa sabiex jissiltu għal-dak li il-pjazzamenti me ta' fuq u ddim eti prova jahrap Jason vassallo permetz ta' dak li huwa professera

dak li huma emissoro Soro, u Global Rebel fil-raba pozizjoni, professor għawek jider pero serjala rebbiħ anke facilita u professor li uħrox rebbiħ għawek madwar sessolijiet minn Global Rebel un-bat Emis Soro, meta mimile indere title fil-pass fl-axar metri ta' din il-tijġija. Kif stajtu taraw sinjuri mela rebħa sabiħa għal dan nżim professor li nistaw najdu għek bladu id-domina din il-tijġija mill bidu salaxar u veloċ ċi defenda il-pozizjoni ta' oddim tulli triqkolla blaħar 600 metru tijaw kuno superjuri għal-kompetizjoni u joħroċ rebbie faċilità. Dan iż professor kolħat jafli li huwa wieħed albek qalbek mhux biss tiegħu u s-sit imma mill-breeder ta' dan iż-żimel. Kien ġej minn żewġ tiġrijiet fej sfortunatament u kien skwalifikat, issa reġa' lura fi klassi brons u llum nistgħu ngħidu li reġa' kellu tiġrija pożittiva. Iwa, dan l temperamenti għaw, kien daqsxejn iktar għawim soltu Illum provajt noħroċ l-ħar momenti bieħ u jider l Mort mill ewwel fuq u d-dim, naħseb emmek u kontet realizza illi fuq din id-distanza dan iż-zimel seta jkompli tri u fil-fat ir net kienet waħda faċli. Iwa, naħseb din l-iktar waħda favorita tiegħu bħala distanza u z-zimel jibda u jkompli. għaddejna għawek għal dik li propju il-tini tiġrija tal-program. Tiġrija oħra din id-darba rezervata għal zwimel tal-klassi bronz fejn kif edin taraw għanna għawek propju 11 il-parteċipant. Distanza dejjem dik l għal din tiġrija fejn ben numru jħed nsibu il-Hurricane, bil-numru 2, għajta do Vuker, bil-numru 3, Fanforget, 4, Galeo do Portugal, 5, flash do Rabutin, bil-numru 6, Akwitin, bil-numru 7, Imperial, Dusta Stad, l-għal filira, iKam, in Pi, Sumbat, jittini filira, bil-numru 10 Diva do Paduang, 10, Hendi do Bervil, bil-numru 11, Fopa, Tis, għawek bidu ufficiali, fejn edin in bidu tajja pemmek, għall-għajta Duv juker, kifu kol aktar il barra minna, flesh du rabotin, kifu kol fost l-aktar veloċi, akwitin u propju imperial du stad, di dawn il-jik kontendu l-kman ta' dini tijrija finalmente kun Ludovic Gigo, li permetz ta' flesh du Rabutin xilu imur emmek propju fuq u dim, awek propju dan il-zim jara għara għombat mill-lil akwitin għara ħjar l-imperial du stad, kifrajtu dawn iżvim l ħadu il-pozizjoni manna ħata rejl ħallew fil-mekxuf l-ajka in peace ta' Brian Healy mbaħt għanna u koll tira ta' jep l-fan forġet biex kif għedin taraw f'din il-fazi ta' u flash dura zom il-kman ta' tawek ċertu nistaw najduwek tranquillita u kolf din il-fazi t kif fadal madwar disa mit-metru għatmim l-udovig-gigo e kompli sa najduwek facilita fil-lita din t-ġrijal kjem messa zimel tija u ġifti ta' attenzjoni. Minn dak liju, il I peace, akuitin, li ju il simel ajkam, in pi kwitin, għandu spazju man mannaħata rejl, n-u il-baldakino, sabiċati il l-attak tijaw, mannaħata barra tijaw, fan, forġet, un bat imperial Dustad li ti profiqo ropukoll, propju, jes margama, il-lum afdat, bdiva, du eh, eh, padwang,

Pożizzjoni ta' wara dar, flash du rabbutin, flash du rabbutin natu ed il-vantaċ ta' tull minn akwitin li jissa ed provaj bil-mot il-mod dan il-vantaċ Raboten li għadu fuq u d kilo flash du Raboten li zom ftit tid vantage, on madwar dwar vantaċ minn dak li huwa il-Zimmer akwitin bimperi għaldu stad jgħala f pozizjoni, pozizjoni sab li spazju fl-axħar rodni għat biexum bat fuq su jgħala fil-raba pozizjoni għawek kif għedin taraw sinjuri mal rebħa sabiħa għal-dan il-Zimmer flash du Raboten li bħal taqablu id-domina mill bidu sal-axħar din il-tiġrija. Finalment, e kollu jamel, nistaw najdu għek l-sforzi kollha tijaw biex jirrezisti għall-attak ta' akwitin, pero jirne xilu jamel dan u din tkun għallura rebħa għal flesh du u l-Odovi Gigo. Għalleg u dan flash du rabutin kif kontet najt, tiġrija li għamil e, da' kollu possibli biex Għoddim dan iż zimmel sa għamil bidunetta din it tġrija għirni xilek ta' mel dan, dritta ta' finali ta' ħaketin ta' na' u il-balda kienu, pero għintib għajt z-zom sot post. Ejwa, mart għoddim għaw, għadkun għoddim trittaqla minn kolla ġu għattakki, u għagħi għaddi nisa l-axar, u fl-axar metri għadħi għaddi ta imma għaddi għaddi Ekku, distanza kienet wahda ta' mil, ma kellekx tri oħra, xlif ta' dan iż-żimel u ta' mel fuq kollu b'saxħita b'ritmu veloċi tulli distanza kolla taħħa. Ejwa, bajten soħaxi jisom dewet għallawle, kollu, un um, bat ta' xoħalok, u laħja li tista' il-rezultatu. Prosit Ludvig. għwekka d-dajna għal diklija il-tillet t-tġrija tal-program għwekka nazwimel tal-klassi silver din id-darba il wkoll ser ikunu għedin jikompetu f'din il-tġrija rizervata għwekka għal-jom propju fuq id distanza ta' mil għwekka bin numru 1 insibu l-fira 2 doznob 3 el-gusto Min numru 4 mbatanna lil Oxim Kronos, 5 ħaf teġe, minn numru 6 Demon Demon Abes numru 7 għanna mbat lil Ceċekito de 8 Ego As Mart, bil numru 10, Emerod Vebe, bil numru 10 Global Barrister, 11 Hermes du Presswar, bil numru 12 pokemonas bidu uffiċali ta' din il tiġrija mekra il bidu tajje pal numru 4. Osim Kronos, għannu għal-baldakina għin jihu il-kmant ta' din il-TGR ja fej kif edin taraw etin e xilu propju għawek fil-ewel pozizjoni bant lettu il-vantagġ tijaw minn dak li juwa el gusto li segwi tajja pemmek fil-tini pozizjoni mekk edin naraw bat segwi l fira kompli. Uh, li kompli nistaw najdu għawek f'dik li jatilet pozizjoni mal-naħa tar-rejn naħa ta' tabarra attakki kmini edin jaslu awek fostom minn dana il-numru tminja ego għasmart il lume propju għafdata fidejn dak li huwa il Galia, e kif dawn iż ed qegħdin imorru għall-aħħar metru ta' din it-tiġrija, no il baldakini jirreġixxi għal dan l-attak permezz ta' Osim Kronos li jkompli fil-vantaġġ tiegħu hemmhekk ta' tul minn l-istess Mek El Gusto li dejjem zam il-post ta' wara u koll għandna ukoll lil dak li huwa propju il-debba Egoa Smart li jkompli fit-tielet pożizzjoni tnejn fuq naħda barra fil-mikxu fe kif dawn iż tilajn dejjem f'din l-ordni f'din il-fażi tal tiġrija warajom jem hemm ċekkitto deġġu pil u żwiema l-oħrajn li qegħdin jippruvaw il ma' dawn ta' qudiem fostom demon de la vreki fu ukoll l-aktar il barra minnu qed prova jitla Global Barrister emmek erba' fuq in-naħda barra f'din il-fażi ta' tiġrija, fuq qudiem dejjem għat għandna lil Osim -awesome Kronos li qed iżhom tlettu li minn El Gusto Umbaht u koll ukoll spazju miftuħ kem naslu għat-tielet pjazzat hemmhekk debba e kifedna propju dejjem Ego wa Smart Global Barrister battaglia flimkien ma' Pokemonas jissilet għal piazzamenti wara dawn ta' uddim, pero fuq uddim Osim Kronos għandu vantaċ net, no' il-baldakino jiftafti t-ideħ fuq zimel tijaw u dan mill-ewel jirrispondi pozittivament kabbar il-vantaċ fil-sprint finali tijaw fuq el gusto ċekito de Jupil u propju demon derba finalmente finalment jine xilu fil-raba pozizjoni biftit minn Global Berister kif sajtu taraw sinjuri għawek rebħa sabiħa għal Osim Kronos li Lidja mill bidu salah għan s il rizultat uffiċjali minna u ftit momenti oħra rebħa pero għawek għal no il baldakino u osim kronos minn nistaw nejduwek il gusto madwar seba tulli jidvantaċ fuq daw li l-avversarieti tiegħu mela għarrebbiet ta' din il-tiġrija. Mel il-lum kien qed jibda bħala favorit għar-rebta din it kellu numru tajjeb u żgur li d-distanza kienet waħda li toġob il dan iż-żiemel. Iwa, palma tajt lor kellu numru tajjeb ħafna. Qed jaqla li għandi ċans kbir iż-żiemel, iż-żiemel ilien nilgħab miegħu u qatt ħafna. Però kont qed tistenna li r-rebħa tkun waħda daqsek faċli. Iż-żiemel għandu sfid kbir Għad-tekja s-selli għal-għal-karotza għandhi ċans gbirbirbir. Nif. Għurja għu għek għad-dajna għal-diklija propju il-rabat tal-program, il-rabat iġrija s-selliet kompli għu għek daw kljumati ġrijiet tal-zvimel klassi bronz, il-telet wahda għal-din il-klassi fil-ġurnata tal-lum din id-darba għawek u kollin komplu bid-distanza dejjem tamil fejn edin naraw għawek bin numru wieħed li l Dejn 2. Sezar Cesar Della bin numru 3. MT Nozler erba insibu li l-Jackpot Vizej debuttant din tiġrija bin numru 5 Attack Photo 6 Donti Della 7. seba bonus deġwin 8. Ilona Park bin numru disa Dofin Hibe 10 en Romanga 11 Good 12. Viking du sarton għawek bidu uffiċali għal din il-tiġrija mek fuq u bidu tajjeb debba il-li nxila zom il-kmant minn dak li juwa MT Nozler waraja -bat, warajom, warajom im imor dak li Donti Delandi defendi postu minn bonus deġwin, imbat fil-ħames pozizjoni għanna mek il-Viking du Sarton il-ħarreċtaja pimmens għal-ġampol kamilleri bħal-issa fil-dak li għal-ħames pozizjoni dawn warajom jaraw il-debutant ta' Fredrik Malija, Jackpot vizej eib għit nintarfuħ mek bil kapuni bojot manna ħata baratijaw, għandu debba piuttos ġdida u kol wa il-lona park ta' Denilson Cortis biex bekk fuq u dimillu manna l-anushka anushka ta' xeris farruġa li għada ġeja minn zewċ piazzamenti fil-tini pozizjoni għawek fl-axar derit taħħa ġewa pajizna minn da' nista' nistawna id-wek kompetizjonijiet anushka minn MT Nozzler un bat i-kompli warajom emmek dak li juwa il-zimel tal-naħa ta' barra bonus deġwin u Michael il-grek mek li għedisegwi tnejn fuq naħda barra fil mikxuf Life dawn Donti Deland u Viking du Sarton il una Park, issa minna naħat tawara u kol edi prova joqrob Good Buzz il-li tila tlita fuq il-naħa ta' barrawek din il-fazi tal-tiġrija fl imkin ma' Ilona Park, iprofaw, fu il Park jiprofaw u javvanzaw fuq il-leader stat tiġrija għanuxka pero tider nettament mek vantaċ minn dak li juwa MT Nozder prova izom il-pass ma' ta' u dimu Donti Deland tira tila tajjeb fil-tila pozizjoni minn dak li juwa Good Buzz meta dawn izwim 300 metru ta' din it-tiġrija, xeriz farruġa, jessa titlop il-massimu minn Anushka biex tibda it-tawal u kolf f'dak li huwa fuq zwimel ta' waraja, Anushka mill-ewel tirrispondi ta' jieb emti Nozzler pero qed jirna xilu jżomm il-pass ma ta' qoddimu, tlettu li jitissa l vantagġ ta' Anushka minn emti nozder donti delandu il-una park, Anushka għawek tider indirizzata l-ewel rebħa taħħa ġewa pajizna, rebħa misqqa taħt il-gwida ta' xeriz farruġa, għawek jirna xilu Biha biħa anuxka wara zewġ pjazzamenti fil-tini post fl-ewel zewġ deritt taħħa ġewa pajizna Anton per permezz ta' dak li huwa Emti Nozler jinexilu izom il-tini pozizjoni dejjem e, wara dar Anushka, madwar il-lizvantaċ mill-rebbiħa ta' dini tiġrija unbat rajna emmek tiret post l dolti deland minn Ilona Park rebħamela wekka l-Anuxka fil-raba tiġrija tal-programma r-zvimenta tal-klassi bronz. nifruħu l ukoll ta' din rebħa permezz ta' ħanuxka, tiġri ma tanċ kella storja xer. Tlaqt u d ftaħt vantaċ, bħajt izzum dak il-vantaċ ta' tul propju lejn it-tmim. t tiġri jamil, tanċem fejt murħafna. Mort għoddim u d-deċi dajt Ekku, fil n r-nexilek, jena d-dul-verita u koll, id-dabba minn zewċ pjazzamenti fit-tini post.

Arturja wek għek naddu koll għal diklija propju il-ħames tiġrija tal-programma għal darba fil-klassi silver fejn għawek kif ed taraw propju għanna l, l down il-tiġrija parteċipanti bin numru 1, insibu l-Botarus bil numru 2, il debuttant Piki Waki Wu, għawek bil numru 3, New Moon Pellini, erba Bar, ħamsa għatu spikjan bin numru 7, Foxtrot Maybe, umbat għanna bin 8, lil Awai Turgo. it tini filira u kolt infetaħ b-debutant Kennedy, għawek l Flash Piken, 11 Global Taxi, bin numru 12. Secret Avenue għawek, bidu uffiċali ta' dini t propju minnissa fuq il-640 metru f'ti ta' diffikulta' għal-hiddi bar mann għoddim il-numru wieħed emmek ta' Paul Galia Botarus li defendi il lead tijaw minn dak li juwa għawaj turgo emmek debba ta' Laura Frendo ti' prova tibda' veloċi u kolt mur mann barra ta' l-lijder warajja dak li juwa wiki waki wu emmek il-zimel ta' Clint Vassallo fid debut tijaw għawek din id-debba. E propju ġewa pajizna ma barra taħħajn jimmuru kol ċals magro per mesta New Moon pellini li sissa izzom il-raba pozizjoni wara dawn un l oħrajn fostom id debuttant liħor owa Kennedy ta' dilin Baldacchino li jinsa piġri ma aktar il-barra minnu awek għandu propju il-dakli uwa Global ta' ksidu għek jifdaw l-sejrin għal-laħar awek propju il-parti ta' din il-tijġrija 10 metru Miem il-kmand dejjem għand Botarus, se kif dawn iż-żmien li lajn tilajn dejjem f'din l-ordni wara Zimel ta' Paul Galja man barra debba għawaj turgo tkompli z-nommi t-tini pozizjoni għara dar il-lider għanna dejjem l-wiki waki wu għemmek il-debba ta' klint vassallu zissa da segwi b-facilita għemmek dar iżmima ta' uddi ma' l-kemissa titħol fiftit ta' diffikulta f-din il-fazi ta' tiġri għaj bek ta' banduna il-pozizjoni ta' ħatħalli f-posta l-New Moon Pellini fil-tilet postek kif fil-debba ta' uddimu għawaj turgo issa id-da propju fuq uddim għara down Global Taxido Wow Kennedy plu jaffanzaw fil ħames u raba pozizjoni rispettivamente Secret Avenue jinsab tila u kol wara dawnek kif Awaj Turgo jara emmek l-attak ma' naħata barra taħħa ta' dak li juan pellini Charles Magro tila saħtu awek man barra ta' leader lider Laura Frendo ti prova titlo plaħħa rizorsi lil awaj urgo pero ċedi emmek l-attak ta' njumun pellini njumun pellini awek il mar fuq u dimal Charles Magro njumun pellini uħro xrebbiħ min Awaj Turgo un Global Taxido u għawak Il illi jala emmek firraba eh, pozizjoni għawek rebħa sabiħa għall New Moon pellini nistanajdu għek triq perfetta motija lilu. jilu tul tull dini tijrija mill-ġerej solitu tijaw Charles Magro l wara l-debba Nistawna id-duwek li kiena għetijġri fil-mikxuf fl-axħar 300 metru meta ovjament in-kisċef Njumun Pellini stess. Nistawna id-duwek talbu l-axħar s u d-zimel Njumun Pellini ir responda tajjeb u tela dritt veloċi il-li fiħ li fi l-Awai Turgo Global Taxido u Owa Kennedy. l-axar li ġera fil-mil fil-axar ta' s-sena kien spicċa fit-tini post. L-lum zgur numru tajjeb, kont istenna li dan iż-zimel jista' jkun rebbiħ. Ej ġdi ġdi li ġera u kol għamilli għamil li pjazzament tajbin u kelli fiduċa kbira fi l-lum. Tiġdi ġit brillanti, brillanti u il r-rizultat taħħar ġveru. E in numru tlieta tkun qed tippretendi illi forsi tmur fuq qudiem meżimen nafu li għandu ċertu veloċità, però maqbaċ fil mikxuf anzi eżattament wara iż-żimel li qed jiġi fil mikxuf id-debba li fil mikxuf Min nistgħu ngħidu ta' tans eżattament li xi marret tellatek fil-kurva biex ħadd dritt komdu ta taħt taħdu l-rail jew ma staġġ l u tista li park ħaw u nħalli ħal ħar 300 bit metru. U naraw żibni għad-dinix, u wallaj bidak dinni u għassanna buċċil ġid. W hekk tibda wkoll li hija s-sit tiġrija tal-programm, week anna żimel tal-klassi Bronza għal darboħrab Numru wieħed Express Novo Tnejn Iglesias Zboxajev bil-numru 3 Bod Breton 4 konfli bilru 5 Istar Star Sitta Galiz du Patural Pjurailit jalq l-ewwel filliera il-debuttanta b'numru 8 Jaka de Kristall bil-numru Disambata tagħna lil Dog Delormeri u għaxra. Ġibsa bella wek, bidu uffiċjali ta' din il tiġrija propju minissa wek, kif edin taraw bidu tajjeb għal dawn il-parteċipanti, emmek f'titta ta' diffikulta għal pjurajn li kif kifu kol emmek zimel oħrajn, fostom dok del-ormeri pero fuq u d-dim kollu bidu tajjeb bod breton li flimkin ma' no' il-baldakino emur u jokkupa l-ewel pozizjoni ta' din il tiġrija kif edin taraw għaraħ emur mill-ewel iglesja zboċa jefum ba' insibu l jimure fil tiret pozizjoni mannaħata rejl għal-izdupatura li għad-debba il-li jtinsab t-iġri t-nejn fuqnaħta barra fil mikxuf waraja. un-baħt debba uħra din id-darba ġibsa bella li tkun emmek datila fil-ħames pozizjoni ħata barra ta' li huwa Express Novo minnaħta wara tila b-saħtu għawek il-zimel ta' Brian Healy ed-din naraw il li propju dok de l il-axhaq ma dawn ta' u wara dim warajja ta' najdwek diffikultus għalli jeħem minne xilu imur t-nejn fuq naħda barra ma' li kif dan lissa jkomplu t-lajna l-ħart minn 100 metru ta' din it-tġrija taħt il-kmand ta' dak li juwa dejjem bod Breton, bod Breton, u il-baldakino sissa dejjem fil-lid f'din il-fazi tal-tġrija din naraw hemmek jkompli zom mit-tul vantax tijaw minn dok dell-ormerin bat wara għandu l-Iglesia Zboċev u li du patural li barra taħħa l-ġibsa bella ċal-skamilleri jazel bla blattak tijaw 600 metru qabel it-tmim ta' din it-tiġrija konflim sakkar mal naħata Rejn mandu lebda spazju biex jesprimi ruħu Express Novo koltina tila man naħat ta' barra fuq u deme issa bot breton jara man barra tijaw l-dik ġibsa bella Iglesias Boċajevu kol għandu l-spazju f'din il-fazi konfli jibda l-attak fir fil-raba pozizjoni mill istess Express Novo dok dell-Ormeni jek daħlu fil-dritta finali wa bot breton emmek rasim blas ma ġibsa bella li issa il-vantaċ Charles Camilleri jimur permezz per ta' debba. Gipsa Bella, ja Gipsa Bella, wek li t Bella minn dak li juwa bod Breton, nawek, bla li il-zwimel konfli u Iglesia Zboxov jissiltu għal dikrija, il-tilet pozizjoni rebħa kif stajtu taraw sabiħa għal debba Gipsa Bella il-li segwiet fuq il-naħa ta' barra Mottija sal-aħħar 600 metru minn fejn umbat telqet bl-attak finali taħħa attak li ira toħroċ rebbiħa faċilita' mek madwar tullu nofs il-vantax taħħa minn Bod Breton li kien il-leader tat t tulli trikkolla u forsi mbat mek għanna li l-Iglesias Boshoev biftit minn konflitt. Kamilleri, Milleri, nifraħ ta' dan is suċċess differenza mill ħafna tiġrijiet il-li rajna qabel il-lum, din id-darba għib sabella tħalli kollox bija l aħħar metri ta' takka fl aħħar wara li rajna ukoll koll il-bod bretoni na' mill mil-ġiri u koll. kalla posti ġottu l-axħar disa mija nuħuxifu, kalli zimel għalli jakim Ma d-dabba l-axar mitajt għattak tajjegu. Dejt mittini fil-liru, ovvjament, għat ma kienet jistenna li għat ruxi pozizjoni tajba sa' mill bidunet, pero li fattajt inti u id-debba raġi tajjeb fl-axar. Ja, d dabba it luqħadu tajjeb u se jazat għat l-axar disamiju. ċan. li tibda tibdaw kol dik li hija il-seba tiġrija tal-programma għawek ser naddu għal-distanza differenti għedin taraw it fuq l-2140 metru fatti ta' din il-tiġrija ser naddu għal-klassi premier għawek l-għola klassi l infakrukom għom għedin jihdu sem fi Southern Region Local Councils Race erba jamlu għal-fazza tal-finali ta' Ġimata ta' johra bin numru għiħet għawek Eros 2 ġembe du pont erba di maġġu 5 kapriz dekos 6 eros du Foss bin numru 9 għanna l-Diza du Kurtil, 8 kampjoni mio, disa Dream Along, 10 Dragster de Bomo, 11 uh Sajid Slaja, u bidu uffiċali ta' dini tiġrija, bidu veloċi għal-Diza du Kurtil minn kapris de Cost un-bat dimar ġoman għat arrejlu kol tajeros, għati prova jiddefendi postu emmek kif raba pozizjoni meta għedin naraw, illi finalment tkun dikrija propju il-debba Diza du Kurtil li tala emmek fuq u d minn dak li de Cost ritmu ta' -dija il tiġrija biex bekk id-dinna rawu kol-zvim l javvicina u fostom dak li huwa di marġo il prova mek jitla mal-naħata u Ivan Stivala jati il-ċans e, propju l-endru farruġa li n bekk jala mal-naħata rejl din il-fazi tal-tġrija mal-naħata barra jibqa fil-mikshuf eros dufos li bħalissa jati tella warra li l kampione, mio ta' Marius Mitzin wara dawn Dragster ma mafdat fidejn Rodni Gat bil- sit pozizjoni ant taj eros minn dak li juwa sajt snaj laħar pozizjoni jiet għal dream Elong u ġembe du pont biex bekk kif edin taraw f'din il-fazi tal-tijġrija din il tal inkomplu in għawek b'dawn il-parteċipanti jissa jitplu għal darbohra fi dritt ta' u dimna għadda l elf metru għawek et jagħmel il-differenza e eros du fos edi prova jina xilu jihu il-kmant min għandi maġġo però jissa pero seri kollu favori il-gurva għawek ta' naħat tal lemin ta', -le ta kif l għall 900 metru u għad dimagġu li jerġaw jimur fuq minn dak li huwa il-Zimel Eros Dufos, un bat diza dukurtil minn kampjone miju Capriz de Kos, Draxter de Bomo, u f'dik għal-ordin komplu kol l-Zwimel Oħrajn t-lajn dejjem issa dawni l-Zwimel edini jorbu għal dikli propju il-dritta tal ta' jibda l-attak ta' Draxter de Bomo li jitla tlita fuq il-naħata barra f'din il-fazi tal-tiġrija kifissa din naraw li l-dawn l-Zwimel għawek b'dak li huwa dimagġu ikompli zom il-vantaċ minn Draxter Debomo, bat diza du kurtil prova il-sipli spazju minn Eros Dufos, tira tajjeb u kol sajt slaj mek ta' Ludovic Gigo, li sajmur t-nejn fuq naħata barra mek ma dak li e wara il-zimel Draxter Debomo, li sissa ijati gaudi vantaċ ta' tull minn Dimanġo u sajt slaj mek għan diza du kurtil fi raba pozizjoni minn Eros Dufos u Dream, elon kif daw zimel daħlu fi dritta finali, u Draxter Debomo li l-vantaċ, l-ħarsfors mannaħata barra tijaw, dimmaġum mannaħata ġewa, għurun kun s-sajt s u għek li l-Leader Drakser d-Bambo, s-sajt s-slajja n-eċi m fuq u dim, u sajt u għek li sajt u Ludovic Gigo għal diklija il-tini rebħa tijaw tal-ġurnata għar l-ewer rebħa li kellu fuq flash, durrabutin din id-darba, għek Ludovic Gigo rebħa sabiħa fuq s-sajt s-slajja, sabiħ mal naħata barra wara il zimel Draxter debomo il sewa tajjeb li Ludovic Gigo li xbaqa moti sal-axħar ċans il seta minn emmek nistaw najdu fil-dritta finali l-sprinti għaw raħemur fuq u dimu joħroċ biftit forsi minn dak li huwa kapriz de kos bi Draxter debomo jala fit tjelet pozizjoni b'diza du kurtil tala u koll fil-raba post rebħa oħra fosna allura għal dan zimel sajt snaj il li johroċ rebbie għawek. F'din it tal-klassi Premier fejn erba jamluwa għal finali ta' Southern Region Local Councils Race. Nifraħ lek, nar s ir irbaħt l ewwel tiġrija kwalifikattiva f'din il-tazza ġunta n-nok bizzimel kolġek il-lum b'kajt il-li fitlu, rajnik, mux tal-li laħħar, tal-li zjawġtu li jiet, wara laħħar zimel. Ijwa, l-lumma tanġbdili, un-għara diffikultu, salbidu, l-lumma bat-għad t fl-ħħar, għad psaxtu fl-ħħar. Hop għaid nif-folowja li joti finishtaj fl ħħar Iveri, fl abda li matad. L-għad ma ma għanċ fidoċi us liħan u u għandu sprinta jef l-axar pretendajt li njiħu place l-eminu. Iwa, aħjar u għal-moral. Nifra <laughs> nif dik li hija il tal program nerġgħu morru għad distanza ta' u għal dar boħra nistawna nistgħu ngħidu il-klassi bronze biex bekk kif qegħdin taraw dawn iż-żmien jinsabu allinjati wara l-karotza taħt l-ordnijiet tal starter f'dana il-moment fejn għanna iz bil-numru 1 tawek l-double sanfot 2 GWCM de Lione bil-numru 3 dar Danus 4 Irga Dokkan bil-numru 5 Hermes Duvivier 6 faslu bil-numru 7 Gena Duvaldor dissa gabin desiju bin numru 11 givr nonantej jawek din naraw il-bidu tajjeb ta' ġu semi deli għone bil-ħa il-tluq tajjab emmek fl-imkien ma' Rodni Gat il-zimel bil numru 2 ma' n-naħta baratija u pressjoni immediata tasal minn ġena Devaldor, Valdor misju għamin sida Joseph Bartolek kifissa jiddeċidi li jitħol wara dar il-lider dan fi tira t-pozizjoni l dardanus u irga dokkan jilitira bħalissa fil-mikxu f-waraja Hermes Tannu il baldacchino bat għanna u koll il gabin dessi jemek zimel ta' Paul Galia il-li jitla għabel għivr nonantej un bat insibu l-duble san fot, san -fot flimkin ma laħar e pozizjoni ta' dak li u għaffast l-lu fuq għanna wek dan il debuttante Giusemi jemek di leone il-zimel ta' Rodnigati li bħalissa jgħat jokkupa l-ewel pozizjoni għawek ġusimi di Leone li għati titella l dawni izvima l u 850 metru għal tmim ta' t-tġrija, fakrukom il-li mannaħa ta' baratijaw għandu dejjem l-irga dokkan tjuqa min sida Alan Spiteri u mannaħata ta' rejl dejjem ġena de Valdor id-debba il-li nistana id tatli sfida fil-bidu ta' tġrija fuq il-lider me taf minnaħa barra issa id du ta' Paul gabin li tiret u raba pozizjoni dar dan u jir jirrispondi u koll għal dan il-tibdil fil-veloċità ta' din il-tiġrija, għivr non mur imur tajjeb emmek fil-ħames pozizjoni għal xeris farruġa, jisegwi tajjeb wara dak li eżimel il-gabin desi, me fuq u d diem il-ġiwi simi di Leone, mal-naħata baratijaw jara l-dak li ermes duvi vjer issa u koll, imur biftijt fuq u d-dim kif il-gurva, prova ta' ti u koll vantax l-ġiwi di Leone, il-li jirrispondi għawek għall-attak mal-naħata ħara Gabindesi ta' Pol Galja minn Givno Nantej, Gabindesi, min Givno Nantej fl-aħħar metru din il-kmant minn dak li huwa Givri Pol Galja b'marġni żgħir minn Zimel Givri Nonantej finalment kun Pol Galja u Gabindesi li jnexxilhom jitilgħu qabel Givno tul kollha. Infatti dan il-vantaġġ jgħin gabindesi iż zom nistgħu ngħidu hekk dak ir-rażvantaġġ fuq il- ċolġister u bekk joħroġ Rebbi f'din it tal-programm Gabin de Simana minn Givrin ermess Ermes Duvivier minn dak li juwa id-debba ġena De Valdo li tala' dim Giusemi Di Leone. U kol, prosit, Paul nifirhulek ta' dan il-succes Gabin b'gabinde ze, minna għdubju kol, meritat, me ta' u għet jisukollet mim inċert, illi kelkom bejn ze u għanki ġivri non anteji fl-axar metri. Prosit. Iw, għammenna finish psaħtu għafna, ktajna fever close, ma konni ċerti għax xevi, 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 xevi,

għawek titla u koll diklija il-dissa t-ġrija tal programm fejn għawek edin naraw propju il-bidu. Tattilet tielet tiġrija kwalifikatorja minn Southern Region Local Councils Race er boħra jridu jamluwa għal fazi tal-finali għawek minn dina il-tiġrija fejna għawek bin numru 1 għanna il-debutant l-radja Vrito bil-numru 2 Karnaval du Vivier erba debutant iħor Eckler Gold 5 Esku Black 6 Sepax de Zulm 7 Infinite Night 8 Akela Play bin numru 10 Baron Lan Barok bin numru 12 Ellington Dream għawek bidu ufficiali ta' Din l-tiġrija bidu tajjeb emmek għal sepax De Zulm kif ukoll mal-naħat ar-rejla għal dak emek, li huwa l-aradja emmek, li jinexxielu finalment jiddefendi il kmant ta' din i-tiġrija fl-imkin ma' Marko Refalon Fakrukom id-distanza dijem dik ta' 2140 metru f'din il-tiġrija li minna il nifissa' ija kwalifikatorja għal dikrija il finali ta' ġimagħtejn oħra il zwimel li jaddu minn din l-tiġija se jkunu qegħdin jirrappreżentaw lokali mill-reġjun ta' ta' nofsinar, għawek din naraw li fl 500 metru kien la radja vrito li izom il-kmant minn dak li huwa Sepage dezzul, bat esku Black segwit minn ħati għaw minn Ekler Gold, t-tini debuttanta din it-tġrija, għara dak li huwa il-lider la radja vrito. U għamar Refalo li dejjem għat għandu l-kmant, sissa t-izom għadwar t-lettu li id-vantaċ minn sepage dezzul, ta' klin vassallu għara l-esku blak u propju Ekler Gold, it-line f'dikal ordin bat zwim għal-ħrajn fostom id-debba infinit najt li ma barra taħħatara l Akela play li jissa jitla motti wara esku blak li u koll inqala minn ma rejl ta' ma wara Ellington Dream, Karnaval du Vivier u Elan Barok fuq u dim jibqa għawek la radja vrito, la radja vrito jizom il-kman tal-Marko di lovdi l-fazi tal-tiġija jgħat dejjem emmek jizom il-vantaċ li jissa nizel għal-tul bis minn dak li juwa il-zimel il sepaġ desu li mumbati komplu fdika l Għamek il zimel Ekler Gold, il-debba Infinite Night jisegwi fil-raba pozizjoni, għakela play til-absagtu għawek il-fazi ta' t ma' n-naħata barra ta' dawn, ta' udi minnaħata wara t wara jnu Ellington Dream u du duvi meta ta' dil daħlet għall sit 600 metru taħħa, la' radja vrito d-dema ta' tull minn dak li huwa sepanġ deżul, mbata' kela play, Zimel Ekler Gold għaddu dejjem dema fil-raba pozizjoni, ma' Infinite Knight il-għaddi il pass ta' udi għawek fil-ħames pozizjoni produzzjoni minn Ellington Dream u zwimma l-oħrajn għedin joqorbu minna ħatta wara fuq u dim jidha li għandu l-kontroll pero Marko Refalo permezz mezz tal-radja vrito li ċedilu ftit irrigni rigni u ewwel mill lewe il vantax tijaw l-tlettu li jit minn sepax deżul jibda l-attakku koll ta' Ekler Golden Mek fi pożizzjoni pozizjoni Infinite Night e t-attakka ta' naħata barra Marko Refalo pero jidha li għandu id-dominju assoluta għek din il-fazi ta' tiġrija la' radja vrito għek jibda l-avventura tijaw ġewa pajizna brebħa għek minn din il-klassi premier bse paġ deżul mja laqfittini pozizjoni, zimel liżdam il-pass ma ta' odimu tulli triq kolla, id-debba Infinite Night bħal-dajem kuragġuza talaqfittin il-pozizjoni u rraba post a ta debuttant liħor. Ekler Gold, repħa sabiħa għal-dan zimel la Radia Vrito, la Radia Vrito, zimel ta' Marco Refalo, zimel u koll ta' kwalita kbira, illi rajna u koll jibda l-avventura tijaw ġewa pajizna brebħa għawek din it-tiġrija, Premier. dan iż-żimel debuttant, mhux qed ngħidu sigrid illum ħafna nies niżlu wkoll biex jaraw, kien hemm anki artiklu fuq Travrondem meta ġi esporta tal-Malta, l-veri kolħat jaf li kellu ċertu Però llum kellek numru forsi naqra diffiċli, mal-karotza tatlu tlu n-numru wieħed li forsi zimel li jkun jibda ħafna jkun naqam ħakkem. Dan, zimel debutant, et marraset u mażwimel, femni, għal darba li s-saqtu mażwime l-ewel darba li u Malta, pero għetna s sum li għawdex kon deġa għetati sezzjonijiet ta' taħriċ u għallura bħi wieħed u jħor kont ta' fil-kualita' li għandek. Kualita' kont naf f-zime kunet jieġibni fi xol, kelli ħafna jnuna minn għand minn kien, għalli kollox jisu ta' nittafa' darba. Nifraħlek, Marko. sinjuri tibdaw kol l-ħarġija tal-program ta' nallu ma' wekif għedin naraw. Għanna l-dawk li juma l-Zwimel tal-klassi silver fejna għu għek numru 1 għanna fast and good 2 Emerald debuġi bi numru 3 februz deġwi l-erba fiakr duxen 5 Everest decaysi bi numru seba' bit niktur għot minja time to pay the pipe b'numru numru 9 ċikja deħja jiftaħet tini fil-lira 10 għu ġob il-numru 11 debutant ħagħel bi numru 12 Kalzak degħet sa bidu uffiċali ta' diritti ġrija għara bidu tajja pemmek għal Everest decaysi u l-sfida immedjata ta' time to pay the pipe li jiprofa mill ewwel jihu l kwanta ta' dritiġi għan ja dan il-zimel ta' um, Dylan Baldacchino għal kem kien jibda bin numru 8 l-aktar il-barra mal karozza ta' tlu un-baħt f'dikal ordi Everes de Casey -e min dak li juwa fjakr duxen aħħġel joħroċ tajje pa' wek fi' debuttija u r-raba pozizjoni għali għal ħer fejn din id-debba propju aħħġel li tinsab emmek issa mal-naħata barra ta l-avvanz ta' dak li huwa emmek propju il-debba Emerod de Bugi biex unbat. F'dik l-orni lajn oħrajn li għedin narawom jiprovaw javvanzaw minna ħatta wara fostom ċikja deħja li għed jiprova javvanza emmek dejjem wara il-debba Emerod de meta fuq u dim tajb du pejdi pajb il-kalma xiftit il-pace ta' din il-tiġrija biex bekk ikun jista u koll ikompli imantni il-vantaċ tijaw wek dil baldakino iqis il-rizorsi ta' zwimel il-tijaw għek issa l-attakki minnaħat ta' wara ġejin ukoll koll per ta' dak li juwa good job billi tlita fuq innaħat ta' barra iħat tila b-saħtu mens il-fdin il-fazi ta' l-tiġrija ma dawn ta' uddim nistanajdu għek kif dawn il-zvima din ikomplu jissa wawek, fil dritta, aw skużawni fil-aħħar gurva qabel il-dritta finali għadin naraw propju lil dan iż propju time to pay the pipe attakat minn good job kif ukoll Everest dekej see, li komplu javvanzaw għawek ma l-naħa ta' barra tijaw time to pay the pipe jirnexilu jirrespingi la' tas salti finali tal avversarji tijaw u jkun time to pay the pipe għawek u dilin baldakilo li morru jirputtini rebħa in fila għal propju għawek l aħħar tiġrija tal-program għal zwimel tal-klassi Silver Rajna rebħa oħra wara dik illi għamel ftit tal-ġimatilu għawek għal Time to Pay the Pipe. Time to Pay the Pipe u Dylan kino. juħorġu rebħiħa ftiġrija li dominaw mill bidu sal aħħar fil kmant minn Everest Decaysi kud job, u issiltu għarraba pozizjoni fast and good flimkin ma' kalzak deget. Sufjak de. Tista tajtaħna biss u s-sidin ta' zimel, jon ozaw nek, il-kommenti tijak wara din rebħa, tajme to pay the part per nexilek u kolt u bidu u z-zom l-ewel post t-min, prosit. Tajtu t-bissaxħallum, għatti ċans, mort u dim u boħġej tajjeb ta'. ta' finali res u provaw, s-sumel bħal-Everest DKC u good job, pero bħajt z-zom dak il-vantaċ komdu tijak u dim.